L'oppożizzjoni nazzjonali ta' Bernard Grech ivvutat kontra il-mekkaniżmu ta' sblok f'każ li jibqa' ma jintlaqx bil gvernu l-oppożizzjoni rigward il-ħatra ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. Dan għamlitu waqt laqgħa tal-Kumitat Permanenti tal-Parlament għal konsiderazzjoni tal-abbozzi li saret it-tnejn wara nofsinhar u li matula l-erba' deputati tal-gvern ivvutaw favur. Dan ifisser issa li din għaddiet mill-istadju ta' kumitat. F'dan il-kumitat, id-deputat tal-establishment nazzjonalista kienu għal kollox il-kontra ta' din l-emenda. Id-deputat Carol Aquilina tkellem f'isem sħabu Mark Anthony Sammut u Ryan Kallus u ddikjara li kienu se jivvutaw kontra din l-emenda tal-gvern. Jiena ħan nivvotaw u sħabi ħan nivvotaw kontra dal-abbozza liġi. Preżenti f'dan il-kumitat kien hemm il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attart li spjega l-intenzjoni tal-gvern din l-emenda. L-intenzjoni ħarija tal-gvern li bejn votu ieħor wan hemm żewġ elementi, hemm l-element ta' żmien qed nagħtu ċans seba' tiegħim biex kemm jista' jkun wieħed jipprova jasal li jkun hemm trattattivi li jwasslu għall-konsensus. U l-possibilità li jiġi nnominat persuna isem differenti. Isem differenti li però mhux se jwassal biex il-proċess jerġa' jiskatta minn ġdid. Il-Ministru Attart fakkar li din l-emenda fil-liġi kienet proposta mill-Kummissjoni Venezia għal il-Gvern qed jara li jiġi assigurat li pajjiżna jkollu mekkaniżmu neċessarju biex il-kariga ta' kummissarju tal-standards ma tibqax vakata u għal daqstant jerġa' jkun hemm uffiċċju li qed jiffunzjona. Il-Ministru Jonathan Attart innota n-negattività tal-Oppożizzjoni f'dan il-kumitat. Il-punt huwa jitqajmu d-dubju mill-Oppożizzjoni jipprova jiskreditaw il-liġi dik il-problema sul ċermen. Jiġifieri jekk saqsejni hekkem xi emenda li tista' tikkristallizza dak li qed jgħid, jiġi jgħidilna ma tarax nisal quddiem. Jiġifieri bil-kull rispettu, hemmhekk tinduna l-intenzjoni ħażina. Il-kariga ta' kummissarju għall-istandards ilha vakanti minn Settembru u l-Prim Ministru Robert Abela kien innomina lill-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi għal kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. Dwar dan inizjalment mal-Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kien waraq bil dwar innomina. Madankollu imbagħad Bernard Grech ġimġiel imur lura minn kelmtu. Minn dawk li verament imexxu lill-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal dan il-kumitat li ċ-chairperson tiegħu huwa d-deputat Michael Farrugia kien hemm il-wieb tal-gvern Andy Ellul u d-deputat Randolph De Battista.